fal-ferriħa qlub jittamaw u ċuħ li juru raġġ ta' dawl. Dan hu żmien illi ġie Ġesu fostna jagħtina t-tama għalli ġej. M'hemmx aqwa don li l-kol niċċelebraw minn dan il-jum jum il-mulej. Mal-programm 12 to 3 inferħuk tul dan il-jum. Jekk int waħdek jew fil-kumpanija ingħaqad magħna llum f'dan iż-żmien ta' verb u jekk trid ta' kuljum. Tajjeb li nħarsu lejn dak li hu pożittiv u ngħinu wkoll min hu fil-bżonn. Għax kien Ġesu li twieled biex aħna insalvaw, għalhekk ejjew kollha nfaħru. Il-milied